F'diskors tiegħu waqt il-laqgħa ġenerali annwali tal-Forum Żgħażagħ Laburisti, il-Prim Ministru Joseph Muscat faħħar is-sem attiv taż-żgħażagħ fih dan il-moviment u ddeskrivih bħala forza determinanti. Spjega kif il-Forum Żgħażagħ Laburisti ser jibqa' jkun protagonista fis-snin li ġejjin. Il-Forum Żgħażagħ Laburisti għandu jkun forza biex jara li dan il-gvern iwettaq dak illi jkun wiegħed u jrid jimbotta lil dan il-gvern biex ikun aktar ambizzjuż sabiex ma jkun qatt sodisfatt bir-riżultati li jinkisbu. Intant indirizzaw din il-laqgħa ġenerali annwali l-President preċedenti Daniel Mikallef u l-President il-ġdid tal-Forum Żgħażagħ Laburisti elett ftit tal-ħin qabel Alex Saliba. Ftit tal-ħin qabel ma nagħta bidu għall-laqgħa ġenerali annwali ttieħdet il-votazzjoni għal kandidati membri fih dan l-Eżekuttiv tal-Forum Żgħażagħ Laburisti. Fost il-kandidati eletti Alex Saliba nħatar bħala President. Bħala Viċi President kienet eletta Nikita Zamit Alamango u Brioni Bartolo inħatret bħala Segretarja Ġenerali tal-Forum Żgħażagħ Laburisti.